L-invoices li kienu għet juħorġu mill partit nazjonalista brabta mal arranġamenti li kienem biex negozjanti ħalla suffiċjali olja tal partit nazjonalista jisejħu lil l-kumpanija Sky Gourmet Malta. Dini sussidjarja ta' DB Group ta' Silvio De Bono li jispikka f'dan il fadġ ġdid brabta ma' l-iskandlu pa' GPN u illi din il-kumpanija mandiġ bżon reklamar għalix teżisti biex esklusivament ti provdi li kell fuq l-aeroplani u ma' toffri ebda servizz lill l-publiku ġenerali. Bek u għacħar iktar minn għat qabel illi l eluf li kienet jirċiv il-Partit Nazjonalista ta' Simon Bozuttil kienu donazzjonijiet għalix għal-jom ma' kienet jina ta' ebda servizz. Fistoria fil faċata bit-titlu PN Donations Hailed from Publicity Shy Catering Firm il-mod today rapportati l-Partit Nazjonalista ma ħaġ dawn id-dettalji dwar -id l-invoices. al mistoqsijiet tal-mod today il-Partit Nazjonalista għal il-sej kompli rispet tal-arranġament kummerċjali ma dak li jtisej jaħk u għalek ma tal-ebda dettalji. Kien iktar kmini din il-ġimma l-Kummissjoni Elettorali ħabret li ħatret board investigazzjoni dwar skandlu pagi PN. Skandlu illi fa' ftit tal-ġimma tilu. Wara li Simon Buzutti li provajda wara l-kanuni fuq il-proġett li sejsir fuq l-art tal-ITS biex jevita li l-attenzjoni tkun fuq l-inkjesta ta' Capital One fejn nissemma Pepe Fenekadami minem b'dew joħorġu fatti ġodda ma' kull jum li jaddi. U fil-waqt li l-ewel rizulta li s-sena li jaddit il-Partijt Nazjonalista daħħa 77.000 euro minn DB Group, il-kulħad zvelat li fl-ħarf t snin notijiet telaw għal 9 miljon euro. Aħbar li għaddit ġima minna u fl ħin ma kienem ċahda mill partit Nazjonalista. L-istess palma kien xem ċahda li kien sajmen bużutti l-nifsu li uħoloddin din l-skema taħlas tabagi flaqad fil-dar ċentrali ma' negozzjant Silvio Debono. Fejn fil-sajf tal-2013 eżiġa illi iħallaslu s-salarju ta' segretarju ġenerali u fis sajf ta' wara tal-kap ezekuttif. Hlas li kienet jisir sa' ftit tal-jemilu sejja il-flus li kienet jirċivi bħala maħmuġin u li kien sejro d-domlura. Għalkemm wara li għaddew ftit jiem, qal li ma kien sejrot jrot lura xejn, u fil fat kien se